5 chefs rinomati bbażati f'Malta waslu f'Bejrut fejn se jkunu qed jixtru, jsajru u jqasmu l-ikel lil dawk li ġew affettwati mill-esplużjoni li seħħet nhar l-4 ta' Awwissu. Splużjoni li ħalliet madwar 220 vittma, 7,000 feruti u madwar 300,000 bla saqaf fuq rashom. It-tnejn filgħodu qabel telqu lejn Bejrut, Net News tkellem ma' Henny Harb, Lebanis li ilu jgħix f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 25 sena. L-idea hija li ngħinu n-nies li hemm bżonn bħalissa fl-ikel, kwalinkwa għajnuna. Ġbarna ammont ta' donations mhux ħażin, ġifieri grazzi lil kulħadd li ta' donations. Il-flus se jiġu mqasmin għal legitimate NGOs u organizations. Ħammorru anke f'xi postijiet li naraw xi djar li tkissru li n-nies tilfu d-djar tagħhom, però l-missjoni tagħna hija li nsajru l dawn in-nies. Harb għandu lill-familja tiegħu fil-Libanu hekk kif twieled u trabba fl-istess pajjiż u għandu wkoll ristorant ibbażat fuq ikel Lebanis fil-Gżira f'Malta. Flimkien ma' Henny Harb kien hemm ukoll 5 chefs oħra li telgħu miegħu għal din il-missjoni. Dawn huma Rafael Sammut, Giangalia Suchet, Zeg De Marco, Marco Pavlovic u Robert Bonello. Tnejn minn dawn ix-chefs huma parti mit-tim ta' Harb li jaħdmu fir-ristorant tiegħu. Huma se jkunu qed jiffurmaw parti minn kċina li qed toffri ikel b'xejn lil dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli u li m'għandhomx saqaf fuq rashom. Barra dan, għadd ta' persuni bagħtu donazzjonijiet lil dawn ix-chefs sabiex jgħinu lin-nies li jgħixu f'Bejrut. Fil-fatt, s'issa nġabret is-somma ta' 41,000 euro, bil-mira oriġinali tagħhom kienet dik ta' 15,000 euro.